Kevin Vella, persuna li ġibet l-ammirazzjoni ta' kulħadd għal mod kif affronta l-isfidi tal-ħajja minkejja d-diffikultajiet li kellu. Ingħata l-aħħar tislima fil-Knisja Parrokjali ta' Santa Marija fil-Mosta. Funeral li kien espressjoni ta' appoġġ għall familja ta' Kevin, speċjalment il-mara tiegħu Rita, li flimkien ma' żewġa Kevin iffurmaw koppja partikolari. Il-quddiesa li kienet konċelebrata mill-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona kienet deskritta bħala festa fġieħ Kevin. Kevin u l-mara tiegħu Rita kienu koppja eżemplari li minkejja d-diżabilità tagħhom iffurmaw familja u kienu ta' eżempju u ta' kuraġġ u determinazzjoni, mhux biss għal min għandu xi forma ta' diżabilità, iżda wkoll għal min jaħsel jaqta' qalbu mill-ħajja. Ir-rikonoxximent li Kevin kellu tul ħajtu kien espress mhux biss mill-kongregazzjoni kbira li attendit fil-Knisja tal-Mosta, iżda wkoll mid-dinjitarji li attendow. Fosthom l-Aġent President ta' Malta Dolores Cristina, l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, l-Eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenikadami u diversi politiċi oħra.